Charles Thaik kien raġel li ta' fer u għen l-ħafna nies, minkejja suċċess li kisef fil-karriera tiegħu u baqa' jqis lin-nies ta' madwaru bħala individwi, kulħadd bid-dinjità tiegħu. Hekk iddeskriva lil Charles Thaik fl-omelija tiegħu għall-Arċisqof Emeritus Monsinjur Paolo Cremona, hekk kif l-erba' wara nofsinhar fil-Knisja tal-Ħnina Divina fin-Naxxar ingħatat l-aħħar tislima lil wieħed mill-aktar komiċi ta' suċċess fix-xena tal-ispettaklu Maltija. Charles Thaik mit is-sibt fl-omor ta' 90 sena. Fl-omelija tiegħu, Monsinjur Cremona iftaħar kif Charles Thaik kellu imħabba kbira lejn il-familja u kif wiċċu kien jexel meta jiġu n-neputijiet id-dar. Għalli minn barra l-karriera tiegħu fuq il-palk, Thaik kien ħadem ukoll fil-qasam soċjali u Monsinjur Cremona tenna li hu kellu daqstan sodisfazzjon għalkemm irnexxielu jgħin nies fil-qasam soċjali. L-Arċisqof Emeritu qal li Charles Thaik u persuna li ħasset il-preżenza ta' Alla f'ħajjita. Qal in-nisrani li jemmen fl-eternità u fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Dan il-qawmien kompla Monsinjur Cremona kien biex kulħadd iquma l-ħajja ta' dejjem. Preżenti għall-aħħar tislima lil Charles Thaik kien hemm fost oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia, il-Viċi Kap David Agius, l-eks kapijiet tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll diversi deputati.